jekka laq 60 u snit tħossom ftit ibsin u minn hemm għalkemm anzjan ċaqlaq ftit dawk is-saqaj. Jekk trid tagħmel hawn kemm trid u ħallik minn dak il-qrid tiċċassax u ma tarax ejja tħossok ta' 18. Il-ċentru f'Malta tagħna insommu ferm attraenti, riżultat sodisfaċenti u n-nies kollha l-kol kuntenti. Kemm jekk tombla lingwa drama u mal-użla tal-bent tagħna. Kull ġimgħa nowmu mmorru ħalli l-ġogħi fis-sin ħollu mixin nagħmlu wkoll fil-ftuħ tgħix kemm tħossok tieħu r-ruħ. U l-kitarrak trid titgħallem fis-sin sejħu lilli mallim jekk taħseb li intonat tista' tkanta l-kemm stonat. Biex lura ma tmux bħal-granġ, xalje flok naħdmu bil-ganġ, xi biċċarti anke nagħmlu u sfina l-kol nitgħallmu. Dan iċ-ċentru f'Malta tagħna insommu ferm attraenti, riżultat sodisfaċenti